Ir-raġel tat-tiben. Meta ma kellniex skola, mort dawra bil-karozza mal-papa tiegħi. Waqafna ħdejn għalqa fejn kien hemm wieħed raġel qed jaħdem fil-ħamrija. Il-papa beda jitkellem miegħu. Imma jien kien moħħni f'raġel ieħor li kien hemm f'nofs l-għalqa. Dan ir-raġel ma ġiex ħdejna biex ikellimna, ma tax kasna, għax ma kienx raġel ta' veru, kien raġel tat-tiben. Jiċċaqlaq l-hawn u l-hemm mar-riħ. Meta ir-raġel tal-għalqa ran inħares lejn ir-raġel tat-tiben qalli dak kien qiegħdu f'nofs l-għalqa biex ma jħallix l-għasafar jiġu biex jieklu ż-żerriegħa li nkun tfajt fil-ħamrija. Imma qiegħed hemm għalxejn, għax l-għasafar fitti jibżgħu ftit imbagħad jerġgħu jiġu. U veru, għax sakemm konna hemm lir-raġel tat-tiben ma rajtux ikeċċi l-għasafar, kienu iduru miegħu jitilgħu fuq il-kappell kbir li kellu f'rasu tat-tiben ukoll, jimxu fuq idejh li kienu miftuħin naħa u oħra u miskin jikdmuh ukoll. Ma kienux jibżgħu minnu u lanqas jien ma bżajt minnu għax ir-raġel tal-għalqa ħadni ħdejh biex nara aħjar. L-għasafar huma fitti li kien ta' veru kienu jdejquh lir-raġel tat-tiben huma fitti bħali xi drabi meta nkun irrid xi ħaġa bil-fors. Nibki għaliha, indejjaq lil mama u lil min jarani nibki. Forsi ma nindunax li l-mama mhux dejjem tista' tagħmel dak li rrid jien. Filwaqt li ngħid sorry lill-mama ta' kull meta dejjaqta, nitlob lil Ġesu biex iħallini ninduna meta inkun qisni wieħed mill-għasafar li jiffittaw lir-raġel tat-tiben.